ħallikom taħsbu hekk. Għal ħaġa waħda da, membru parlamentari jew xi ħadd għoli. Waħda. U poġġa bil-qiegħda. Għajdu li ftit, taħsbu li tkun importanti dak l-oġġett li kun qal. Ma milx prit kada. Importanti le? Mela morru Luqa 4. Għax vers 17 jurina illi meta il-mulej Ġesu mar fis-sinagoga ġara li ħanibda minn vers 16 ġi Nażaret fejn kien trabba daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien indor jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Taħ fideh il-ktieb ta' Iżajja l-profeta fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. Ħanaqraħulkom. L-ispirtu tal-mulej fuqi għaxu konsagrani batni inħabbar il-ħelsien ħanamil underlined lill-imjasrin inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-lomja. Inrott il-ħelsien lil-maħqurin raġaqal simili u nxandar sena ta' grazzja tal-mulej. U vers 20 jurina l-imbat reġa qala il-ktieb taħlura l-qaddej u qad bil-qiegħda. Daqshekk qal. Meta mar il-sinagoga. Kienet importanti dak li kellu jgħidilna. Il-mulej għadu l-istess il-biraħ u l-lum għada. U l-lum jrid jgħidilna l-istess ħaġa. Iż-żewġ frażijiet li jiena għamilt highlighted u underlined huma simili. Jiena ġejt inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin u l-ħelsien lill-maħqurin. Il-kelma tal-lum li tan il-mulej fl-ispirtu tiegħi jisimha il-ħellies tal-imjasrin. U nixtieq insaqsikom, min taħsbu li huma l-imjasrin? Min taħsbu li huma dawk il-maħqurin? Forsi fil-ħajja tagħna aħna jiġina frasna xi ħadd li huwa fis-sodda miskien maħqur bil-ġdiem. Imma id-dinja ma tafx li l-imjasrin u l-maħqurin huma dawk kollha li m'għandhomx il-Kristu f'qalbhom. Għax kull min mhuwiex imwieled mill-ġdid, kull min ma jafx il-Ġesu personali ma biss sema bih jista' jkun huwa makkes mix-xitan u triqtu għat-telfien. Mela l-mulej ġi għal kulħadd. Għalhekk il-mulej jgħidilna illi fil-ħnina tiegħu bagħat il-Ġesu Kristu nafuha sempliċi biex kull min jemmen fih isalva. Xi tfisser isalva? Jinħeles mill-ħakma tax-xitan. Imma oħrajn li huma mjasrin l-aħwa. Mhux biss min m'għandux il-Kristu f'qalbu u min ma jafux, għax hawn min jgħid li hu ta' Kristu ma jafux. Imma wkoll nies illi għandhom problemi serji, problemi gravi illi tobba jekk huja marda qalulhom m'hemmx ċans. Dawn huma maħqurin, imjasrin, ħafna minnhom mhux tort tagħhom. Faċli nsemmi persuna li edbati minn kanser fil-raba stadju għadha kif saret id-diagnosis tagħha. U minnu mediku kulħadd jaf li meta tajt kanser 4th stage jew 5th stage ifisser li għandek biss jumej, 3 ijiem, ftit ijiem biex tgħix. Ngħid sewwa Joseph li jaħdem fil-isptarijiet fejn hemm il-kanser. Mela dawn huma nies li huma mjasrin, li huma maħqurin. Għax hekk ma jafux il-Ġesu mhux biss għandhom dik it-traċedja u l-għadu ġi biex ifarraku jkisser ħajjithom naturali, imma l-għadu ġi biex jiblaħħom huma mjasrin. Meta ngħid imjasrin għal min ġie l-mulej, faċli nsemmi mart kroniku. Eżempju, dementia, forsi ma tantx insemmuha ħafna. Dawn ix-xjuħ li jibda l-moħħ imurilhom iċ-ċelloli bil-mod il-mod. Ftit ilu hemm min ngħidlek tħassartu. Jiena konti li xi 20 sena naħdem l-uffiċċju tiegħi bħala psikologa. U kelli fenn. Kelli persuna anzjan illi kieku taf kemm kien iħobbni. Kien jissapportjani ħafna, kien jixtri li xi ħaġa flimkien mal-mara tiegħu, fil-miliet, jibatuli xi kartolina u kien jammirani ħafna fuq it-televiżjon u dejjem kien ikellimni.
Emnuni l-aħwa ngħidilkom, imbik ma ġiet qalbi dil-ġimgħa. Arġajt għaddejt mill-istess triq bejn l-uffiċċju u x'imkien ieħor fejn narah. U d-darba ħares li daqsxejn ċas. Waċ ġara. U l-mara tiegħu qalt li all right, kif aħna? Għattil all right, intom all right, għax ġara. Għatli ma naħsibx li qed jarfek. Ħadd qatt ammens, għax kieku taf kemm ħabni dan. U ammirani u sapportjani. Għattila, kif mux qed jarafni? Dimensja qalt li, bsejna l-dimensja, sejr lura. U mort deħ. U għatli, jim Marjella sema leħni. U tbissim li. Għatta okej, jarafni. Imma ma kienieċ faċli. Dawn huma l-imjasrin. Dawn huma l-maħqurin. Għax dawn huma dawk li t-tobba m'għandhomx mediċina liha. Dawn huma dawk li jgħidulek it-tobba jekk qabditek dik il-marda hija deteriorating disease. Xi ħaġa li tmur dejjem lura aktar kemm jgħaddi żmien u m'hemmx pilloli għaliha. Mhumiex traċedji daw. U għalhekk Ġesu Kristu minn dak iż-żmien għalina jiena ġejt biex neħles lill-imjasrin. Mhijiex ir-rida Alla li wieħed jibqa' bil-mart fuqu. Għax il-mart kollu ġej mix-xitan. Hemm żewġ tipi ta' mart l-aħwa. Hemm mart li ġejn minn oppressjoni tal-għadu li jista' jkun ġejja minn ġenerazzjoni għall-oħra u għall-oħra. U hemm mart li ngħidulu naturali li jista' jkun jiġi minn xi virus fin-natura tad-dinja. Imma min hu l-prinċepp ta' din-dinja? Min hu n-natura tad-dinja? Mhux l-għadu? Allura tnej li huma ġejjin mill-għadu. U għalhekk Ġesu Kristu ġie biex jeħles liż-żewġ tipi ta' persuni. Sija dawk li għandhom il-virus u sija dawk li ġejjin minn spiriti b'ġenerazzjonijiet. Għalhekk għandna ħbar tajba llum. Għax hekk inti waħda minn dawk li tħossok maħkum u ilek ħafna snin għaddej minn xi ħaġa u d-dobba qalulek huwa impossibbli. Mhux qed nitkellem biss fuq affarijiet fiżiċi u mart, qed nitkellem anke fuq sitwazzjonijiet diffiċli. Qed nitkellem fuq il-fatt li inti raġel, pereżempju, il-boss tiegħek ma jagħmlekx. Ilek ħafna dbati bih, jgħid kontrik, jagħti promotions il ta' taħtek, tara lill-istudenti tiegħek li inti għallimt jilħu fuqek, xi ħaġa li esperjenzajta jiena. U ma tista' tagħmel xejn. Inġustizzja. Dak ukoll huwa mjassar. Għax imjassar tfisser li tħossok oppressat, maħkum, ma tifxlaħx iżjed f'sitwazzjoni. Mela Ġesu ġi għal dawn in-nies ukoll li qed jesperjenzaw inġustizzji biex iħollhom minn dak l-abbuż mentali psikoloġiku ta' Satana. Però llum se ngħidilkom xi ħaġa. Hemm bżonn li nkunu nafu l-ovvju l-aħwa. U ħanajdilkom għax mhijiex ovvja. Hawn min jgħid common sense is not so common to people. Ħanajdilkom xi ħaġa li tgħiduli Ejja, mhux kulħadd jaf għalih. Il-mulej ġi fid-dinja biex jagħtina l-ħajja u l-ħajja b'abbundanza u l-mulej huwa dejjem favorina u qatt mu kontrina. Mentri l-għadu huwa dak li jiġi biex jisraq u jfarrak u joqtol, huwa ħażin, huwa giddieb u dejjem jipplotta kontra tagħna. Naf li tafu għadi. Imma ħafna nies ma jafuwix fil-prattika. Għaliex qed ngħid hekk? Immaġinaw, forsi tafu xi wħud min-nies. Jekk ikollhom problema jew xi marda jgħidu, il-mulej biex ma ngħidux il-bambin whoever, bat li marda, bat li salib, jew jirrabjaw għalih għax kieku jeżisti jgħidulek jien ma bqajtx nibda kollu. U mbagħad, meta jkollhom problema, minflok ifittxu wiċċ il-mulej, imorru għand isħaħar biex jagħtuhom is-soluzzjonijiet u jħallsu l-belli tal-liri. Mentri isħaħar qegħdin jaqdu lil sidhom ix-xitan. Ara x'deception hawn Malta u Biżibilju ta' nies li jikkonsaltjaw lil dan nies. Mela jekk in-nies jafu li s-Satana u x-xitan l-għadu tagħna huwa dejjem kontrina. Kif tfisser li inti tmur għand il-fortune teller mhux se nsemmi ismijiet biex inti ssolvi l-problema li għandek? Mort għand il-ħallil, mort għand dak li jridek mejjed. Għalfejn tikkonsaltja l-mejtin meta inti tista' tikkonsaltja lil-ħajjin.
li huwa Ġesu Kristu ħaj għamil l-imwiet għalik. Qed ngħid din għal xi wħud minn hawnhekk. Ftit ilu. Dbikkint meta ntqajt ma' mara miskina qiegħda vera waħedha tfajla sabiħa. U qalt li għandi kun għan lansini lili. Teleħe? Iva qalt li imnalla tkun it-Talija, semmiti li bisima, li tagħmel il-vudu. Għaxi biss tejni, tatini nikol, tatini nixrob, u kieku mixi, ħajti spiċċat. Wow! Isma l-qerq tal-għadu. Mela l-istess għadu li qed jieħu forma ta' xi ħadd li qiegħed ħares leħ bħala ħabiba, huwa l-istess għadu li lil dik il-mara jrida mejta u tmur għandu jew għandha kuljum. Iġibek dipendenti fuqu. Mela waħda mill-affarijiet li Ġesu Kristu ġie fid-dinja għal xiex huwa biex aħna ma nkunux dipendenti fuq l-għadu tagħna, imma nkunu biss dipendenti fuq dak li jridilna l-ġid u dak li ħobna. Mela dan il-common sense li qed ngħid illum mhux common sense għal ħafna nies, inkluż xi nies li attendu l-knejjes. Għax mhux kull min jattendi l-Knisja huwa ta' Kristu. Aw min għadu mqarraq, aw min hu reliġjuż, aw min għalih li jaf lil Ġesu, lil Alla, però m'għandux relazzjoni miegħu. U għalhekk qed ngħidilkom illum l-aħwa li l-istess Ġesu illi fi żmien tiegħu 2000 sen ilu kien jagħmel il-mirakli u weġubijiet. Huwa l-istess Ġesu li llum jinqeda bin-nies tiegħu, bi-profeti tal-Alla, pastors u b'nies oħra li huma talmu lej veru li jisimgħu leħnu biex lilek li qiegħdaw u l-min qed jismana fuq it-television jew qed jarana jeħilsek. Iva aħna nemmnu illi Ġesu Kristu mhux biss ġie għal dak iż-żmien u daqshekk, imma ġie għallum. Għax illum il-ġurnata l-istess spiritu li kien jgħix fih Alla huwa l-istess spiritu li jgħix ġa fina u għalhekk irridu niftakru qed ngħidilkom love you llum imma tinfakkarkom bħal meta teacher li tfal żgħar tfakkarhom l-ABC biex jiftakru s-somom. Irridu niftakru li mhux biss l-istess spiritu ta' Ġesu jgħix ġa fina imma li akbar u dak li qiegħed ġa fina ifhmuha b'revelation ta' smajnija mid-darba. Nitlob f'isem Ġesu Kristu li dali qed ngħidilkom ikun veru revelazzjoni u mhux sempliċement l-istess diskors li smajna l ħafna snin. Imma li widnejkom spiritwali jinfetħu għal dak li jrid jgħid lil mulej u li għaddieli b'mod qawwi ferventi għalikom għax iħobbkom. L-istess spiritu li jgħix ġa fina u l-istess spiritu li kellu l-mulej u akbar dak li hemm ġa fina milli dak li huwa fid-dinja li huwa x-xitan. Mela jekk hu akbar l-ispirtu id-dem ta' Kristu huwa kontra l-għadu tiegħek. Id-dem ta' Kristu huwa kontra id-dem ta' għadu. Għalhekk jekk inti tħossok illum maħkum għax forsi int jew l-antenati tiegħek għamlu patta dem ma' xitan u mhux tortijak, ma rittux dan imma sar, illum għandna l-aħbar it-tajba x'il-mulej għalinna li ġie biex jeħles lill-imjasrin. Allura jekk inti kont satanist, jekk inti għamilta ma' xi nies illi ġaluk bil-fors tieħu d-dem, illum ġejt f'post tajjeb. L-aħwa ħanatikom prova kif id-dem ta' Kristu huwa aqwa mid-dem tal-għadu. Ħajdilkom storja. Illum ħad tismaw xi ftit stejjer, tajdu li tħobb tajt l-istejjer, imma nħobb ngħid l-istejjer reali u vera biex intom tifhmu. Mela ftit ta' żmien ilu, mhux ħafna ilu, kien hemm mara. U din il-mara kellha rejba għall-flus. Kienet tħobb ħafna għall-flus u kienet fqira. U qalet ħammur għand il-fortune teller ħalli tkun tista' tagħmilli xi ħaġa biex jiena nksir sinjura. U marret.
U dina is-Sahara li naturalment xogħla biss li tieħu l-flus tqarra u tfarrak. Għaltila jiena nista' tanġiblek ħafna flus. Għaltila għandek konsegwenza. Għaltila x'inhi l-konsegwenza? Għaltila li inti trid tmur tiġbor lid-dem tan-nies. Għaltila x'jien biex naħdem għandi bżonn id-dem. U iżjed kemm tiġbor li dem ta' nies, iżjed inti ssir sinjura. Għaltila iva, nagħmel kollox għall-flus. Il-kelma Alla turina li l-imħabba l-flus huwa l-leq ta' kull ħażen. U marret. U bdiet tmur fuq waħda li tagħmel witchcraft. U seta tidħol fid-dar tal-individwi u vittmi tagħha billi tagħmel il-witchcraft u tidħol. Taqbadhom, iva jeżistu l-vampiri l-aħwa. Tixrobilhom demmhom. Ħafna minn dawk li xorbitilhom demmhom biex ma ngħidux kollha mietu. U tmur tippreżentah lil fortune teller. Però di baqa' bla flus. U darba minnhom qaltilha kemm trid iktar iġġib li dem biex int sinjura u raġgħet marret. U ippuntat persuna partikolari u provat tagħmel dal-vudu, provat tagħmel dal-mamul, provat tixrobilha demma, imma l-ar nexxiela tidħol f'dara u laqqas irnexxiela tixrobilha demma. U qalet imma di x'għandha speċjali minn nies oħra. Għaliex ma nistax nagħmel dan ix-xogħol? Qalet lil diħan segwieta, nara fejn tmur ma min tagħmilha x'tagħmel u segwieta. U meta segwieta daħlet wara l-Knisja. Kienet Knisja Pentekostali bħal tagħna. Kienet mara mimlija bl-Ispiritu Alla. Kienet mara li tħobbu l-mulej anke ngħidet inħoss fuq dexa tal-Ispiritu l-anointing. Kienet mara li tfaħħar il-mulej u kienet mara li dejjem tikklejmja li ebda ħsara ma tista' tersaq lejn dara għax il-mulej huwa t-tarka tagħha. U di marret warajha fil-Knisja. Qalet di x'għandha differenti u speċjali mill-oħrajn. Grazzi mulej, ftit ilu jien għattilkom li Ġessu li għadu ħajfina għalkemm m'għadux hawnhekk viżwalment, però l-Ispiritu tiegħu qiegħataw fina u jinqeda b'nies li huma leaders, li pastors li jagħtihom dilka tal-Ispiritu speċjali. Anka kelma ta' profesija speċjali li nista' mmur fuq bniedma u ngħidilha ħajjita u ngħidilha inti hekk u hekk kemm il-darba aħna anke hawnhekk kellna din id-dilka. U permezz ta' dik il-kelma l-mulej jeħles lil bniedem mill-ħakma. U din hija storja veru fejn kien hemm il-pastor ta' din il-Knisja li daħlet il-witch doctor fiha. U ġie spirat li mingħand il-mulej li għandu jmur jgħidilha kelma. Marfuqa u qalla inġdejt tagħmel hawn fil-Knisja? Inti ħsibt li bil-qawwa ta' sidek li huwa x-xitan tista' tagħmel il-ħsara lili jew il-persuna li ġejt issegwi? Għatħares leħ. Alla trid ngħidlek ħajtek u qed jgħidilek kull ħaġa li jien qed infissrilkom. U dik baqgħet inbelħa. Alla taf għalfejn id-dem ma stajx tieħdu tas-Sinjura Marlene, eżempju biex nagħti eżempju. Alla x'dik midluka bid-dem ta' Kristu. Alla x'dik hija mara tal-Alla. U l-qawwa tad-dem tal-mulej jaħwe huwa ħafna iżjed mill-qawwa tad-dem li inti taħseb tas-Sinjur tiegħek li taqdi. Alla sallum int għandek għażla. Alla l-għażla li għandek hija jew taċċetta l-Ġesu Kristu u d-dem tiegħu li mitalik bħala sidek u l-mulej fil-ħnina tiegħu jaħfirlek dnubietek, alla jew illum stess tiġi l-korla tal-Alla fuqek. Alla hemm konsegwenza kbira taf x'ina ngħidlek. Qatlu naf. Alla xi ġifieri taf. Qaltlu għax din li mmuranda jien ġalitni nagħmel xi ħaġa li jien ma rridx u nixtieqek teħlisni minnha. Alla ħa ngħidlek jien. Alla ġalitek toqtol il-bintek stess. Iva qaltlu. Alla dan qed ngħidulek
biex nurik li l-Ispirtu tal-Alla tant iħobbok li jrid jeħles lilek u l-bintek mill-abbissi tal-infern. U Alla wkoll li inti għandek oħt, din hija kelma ta' sapjenza l-aħwa li pastor jew bniedem tal-Alla jista' jkollu. Għandek oħt li taf b'dak li qed tagħmel int, Alla ma tkellmekx. Alla taf għalfejn ma tkellmekx. Alla x'oħtok hija mimlija bl-Ispirtu tal-Alla. Oħtok taf il-mulej u ma tapprovax li inti tagħmel dal-muqżiżiet. Alla ma llum nista' ngħidlek li jekk inti taċċetta l-mulej Ġesu bħala sidek, tista' tmur għandha, titloba maħfra u llum u oħtok issiru tarġgħu ħaġa waħda. Għax il-mulej tagħna huwa l-mulej tar-rikonċiljazzjonijiet u mhux tal-firdiet. U l-mulej tagħna huwa ħanin. Tajd li ħanin daqshekk iva, ħanin. Tantu ħanin illi ħanispotalkom skrittura. U din l-iskrittura mill-ewwel ħatajdu li minn fejn. Forsi ma tajdulix eżatt il-vers nista' ngħidilkom jien. Imma din l-iskrittura hija waħda li tajtek. Kien hemm Ġesu kienet titkellem ma' xi ħadd, mara, u qalet ejja waraw bniedem li qal li kull ma milt, Ġwanni 4:29. Din hija l-mara li kulħadd jaf min hi, is-Samaritana. Mela jien spjegajtilkom l-istess spirtu li kien fuq il-mulej Ġesu, li kien kapaċi jipprofetizza fuq persuna u dik ġiet impressjonata u qaltilhom l-oħrajn kollha tal-pajjiż ejjew ħataraw raġel li qal li kollox fuqi. Huwa l-istess spirtu li għex fejna. Mela aħna għalhekk il-mulej jgħidilna li tistgħu tagħmlu affarijiet bħali u akbar, mhux għax aħna aqwa minn Ġesu, imma lix aħna jistgħet il-każ li konna ħajja twila itwal minn 33 sena ta' ministeru u nistgħu naraw l-ġubijiet u l-mirakli ħafna b'abbundanza li qasbis nimmaġinaw kemm. Il-mulej jista' jużana fil-profesija minn għandu dik id-dilka biex inkellmu lin-nies fuq ħajjithom u noħorġuh permezz ta' Kristu mill-ħakma tal-għadu. Għalhekk huwa importanti biex mhux biss jekk ikonna d-dilka nifirħu għax għandna d-dilka, għax id-dilka kif darba qalt li oħti Mari tiġi bi prezz. Jiena fil-ħajja tiegħek kont nitlob lil Alla biex jibgħat li d-dilka tal-Ispirtu u naf li jiena midluka bl-Ispirtu. Imma hemm prezz. Għax biex inti teżerċita dak li jgħidlek il-mulej li għandek tagħmel. Inti trid tagħmel bħal Kristu li ssir ħaruf letteralment ħaj li tċedi ħajtek għal-ministeru bħalma l-mulej ċeda ħajtu għal-Alla. Jekk m'intix lest li tagħmel dan u tagħmel saqek waħda lem u l-oħra law, għaddiju d-dilka għax jitħaq waħda bik l-għadu immens. U dak li l-mulej poġġa biex ikun segregat għalih, għax dik tfisser anointing, segregated for the Lord, id-dilka permezz ta' żejt, eccetera, tal-Ispirtu, illi inti tagħmel ġubijiet u affarijiet sopranaturali li l-mulej jagħmel fik permezz tiegħek biex teħles lil bniedem u minu minn dik il-ħakma. Qed tifhmuni għaliex irridu nkunu segregati? Għaliex irridu nkunu f'obbedjenza? Għaliex hemm prezz? Il-prezz huwa qiebes. Għaliex aħna l-Kristjani ma nistgħux niddependu biss fil-ħnina tal-Alla u ngħidu u l-mulej jagħmel magħna affarijiet kbar u jagħmel il-mirakli mhix problema. Il-mulej iħenn għal min ma jafux. Il-mulej iħenn għal dawk li huma midinbin kif konna rajna ħafna drabi fil-kelma tal-Alla meta Ġesu kien jagħmel il-mirakli ma' nies li ma jafuhx. U jkeċċex jagħtem min nies li ma jafuhx. Imma l-Kristjan ma jistax jieħu dan for granted l-aħwa. Għax il-Kristjan irid immur għalih il-miraklu. Dik hija d-differenza. Dak li ma jafux il-mulej fil-ħnina tiegħu jagħmel miegħu affarijiet kbar u jfejqu biex isir jafu. Imma min jafu diġà għandu relazzjoni intima u personali. Irid ipoġġi lilu nnifsu f'pożizzjoni fejn jirċievi il-miraklu ħaj u jara il-wediet u l-barkiet u dak li l-mulej wedna. U ħanaraw illum flimkien
kif nistgħu nieħdu din il-pożizzjoni ħalli aħna nakkwistaw il-wedid imma mhux biex nakkwistaw il-wedid biss. Llum kont qed nitkellem waħda u qalt li din għajda fil-preach tiegħek illejla. Qalt li għax intqajt ma' xi nies li huma rrabjati għal Alla. Jien għaliex. Qalt li huma rrabjati għal Alla għaliex ilhom jitolbu għal xi ħaġa partikolari u qatt ma rawha. Allura jekk konkludew li Alla kontrihom, jekk konkludew li huma jriċjev bihom, jekk konkludew li qed jitolbu l-xejn jew li ma jeżistix, u mbagħad ħarġitilhom ir-rabja. U qalt li mur ngħidilhom, jekk qed tismani fuq il-YouTube, qalt li ħadd tismani ma setax tiġi llum ġenwinament. Qalt li mur ngħidilhom li l-mulej ma nesihomx. Imma mur ngħidilhom li aħna m'għandniex inservu lill-mulej biex jtina. Għax dik hija xi ħaġa egoċentrika. U iżjed kemm aħna nistennew dik xi ħaġa partikolari u naduraw il-mulej għalhekk, iżjed dik il-barka ma tiġix. Għaliex jista' jagħti il-każ li l-bniedem ikun qiegħed f'idolatrija. Li dak l-oġġett partikolari li inti tant tixtieq u tridu bil-forza huwa l-Alla tiegħek. Jew, jekk mhux hekk ma jimpurtax. Forsi il-mulej qed jistenna il-ħin appropjat u eżatt biex propju dak li l-għadu għamel kontra tiegħek. Qed infittex hawnhekk skrittura u ħanajdilkom minn Salmi 27 vers 14 li tajt wait for the Lord, be strong and wait for him. Il-mulej għajdinna biex nistennew. Il-mulej għajdinna s-sabar virtu. Stenna l-mulej. Għax meta jagħmel dak li hu jaf li inti f'qalbek tixtieq, tkun ħafna nisbaħ. Lekk inti takkwesta meta tixtieq int. Amen? Mela ftit ilu jien għattilkom illi il-mulej ridna li inkunu qegħdin f'pożizzjoni aħna l-Kristjani u qed nassumi li ħafna minnkom intom Kristjani biex qegħdin hawnhekk. U l-ewwel rikjest li aħna li nafu suppost il-mulej għandna nagħmlu biex impoġġu li nfusna f'pożizzjoni fejn nakkwistaw il-wedid huwa min irid jikteb jista' jiktibha li nisimgħu minant il-mulej. Meta inti kollok ħabib u għandek relazzjoni ta' ħbiberija vera, meta inti tintaqa' miegħu jew magħha, tismagħha le? Meta tkellmek, tisimgħu. U l-mulej tani din ir-revelazzjoni li ħafna nies tafu għalfejn dejjem bil-problemi. Għaliex dak huwa meta jkollhom iċ-challenges fil-ħajja tagħhom u l-problemi, l-unika ħin li jfittxu wiċċ il-mulej. Ħallu l-mulej jippermetti li dejjem ikollhom il-problemi ħalli hu fl-imħabba tiegħu li jixtieq relazzjoni magħna jisma' leħenhom. Jista' jagħti il-każ li forsi inti waħda minnhom niġġudika l-ħadd. Kulħadd jafu. Mela nisimgħu il-mulej ta' kuljum daqs li kieku, ismawni, għandek problema gravi kuljum. Għax aħna rridu infittxu l-mulej b'relazzjoni personali għaċċana leħ. Daqs li kieku għandna bżonn it-tabib meta aħna morda. Ħafna drabi n-nies mal-mulej huma l-istess kif huma mat-tabib tagħhom. Imorru għandhom biss meta għandhom bżonnu. Meta jridu ċertifikat għax-xogħol għas-sick leave. Għażejjed u nieqes kif qed tgħidilna waħda minn ħutna. Taħsbu li l-mulej jieħu pjaċir b'dan it-tip ta' Kristjan. Ma jidrilkomx il-mulej jridna li nolew f'livell akbar ta' maturità fejn nisimgħu leħnu kull jum għad-direzzjoni. U jekk jgħidilna biex nagħmlu xi ħaġa li int fin-natural ma tridx tagħmilha. Joyce Myers għandha ktieb jismu Do It Afraid. Anke jekk inti tibża tagħmel xi ħaġa partikolari jew tinqala mill-kumdità tiegħek, għamilha ibża. Dik li xiġifieri. Qed insemmi Joyce Myers bħal eżempju għax tajt li ma kienx kif in illum. U meta kellha tagħmel l-ewwel pritka tagħha kienet għadha żgħira kienet imwerra. U bdiet tagħmel tajt jalla jsir xi ħaġa u ma mmurx għax bdiet tibża min-nies. Kellha stage fright. Din l-istess persuna li hija famuża llum. Imma l-mulej qalla do it afraid. Għaliex?
Għaliex il-mulej ma tanix spiritu ta' biża, ma tana spiritu ta' kuraġġ, tana spiritu ta' sound mind. Allura jekk inti tħoss il-frifa ta' x'tibża titkellem quddiem in-nies, jekk inti tisfida dik il-biża, inti qed turi l-mulej li lilu tafda mhux qed tisma' lil għadu u tpaxxih u takkomodah. Ftakru l-aħwa. Fl-iskrittura li tajdinna, prova nfittxa malajr, li l-imħabba fl-imħabba m'hemmx biża. U minnu l-imħabba? Jekk nafu l-mulej personali u nisimgħu kuljum, għandna l-imħabba ta' Kristu. U jekk għandna l-imħabba ta' Kristu f'qalbna, l-iskrittura hawnhekk tajdinna fl-ewwel Ġwanni 4:18 li fl-imħabba m'hemmx biża. L-imħabba sħiħa tkeċċi l-biża l-barra, għax il-biża għandu x'jaqsam mal-kastik. Min jibża għadu ma sabx il-milja tal-imħabba. Mela jekk hawn xi ħadd minnkom li l-mulej li jħabbat fuq il-bib ta' qalbu u jgħidlek biex tagħmel xi ħaġa partikolari, tmur tevanġelizza, titlaq mid-dar, tmur barra minn pajjiżek mill-kumdita tiegħek u inti qed tgħid jekk m'għandix dak mhux għalija l-ħadd ieħor, il-mulej jgħidlek illum do it afraid. U tara il-barkiet li ilek tistenna kma jiġux u kma jiġux ħafna iżjed b'abbundanza mill-qatt timmaġina. U da mhux qed ngħid priska sabiħa għax il-kelma tgħidilna far and beyond what you can hope for or imagine. Bil-Malti ħafna iżjed minn dak li inti tittama jew timmaġina. Imma ċaqlaq mis-siġġu. Il-Kristjanità tagħna ma tistax tkun biss li mmorru l-Knisja. Imma l-Kristjanità tagħna trid tkun li nisimgħu leħen il-mulej ta' kuljum ħalli hu permezz tal-Ispirtu talla jagħtina d-direzzjoni x'namlu fejn imorru u meta nagħmlu dan niftakru fl-Iskrittura ħanaqraħilkom bl-Ingliż għax il-mulej inħossu li qed jurini li għandi nistressja dan il-punt u ngħidilkom there is no fear in love. But full-grown love turns fear out of doors and expels trace of terror. Il-terruri neħ il-biża. Nuqqas ta' biża. For fear brings with it the thought of punishment, and he who is afraid has not reached the full maturity of love. Or else he is not yet grown into love's complete perfection. Qed tisimgħu l-aħwa. Fluqa 5, vers 4. Nafuha kollha l-istorja min irid imur hemm jista' ta' meta il-fishermen bil-Malti xejdulhom bħalissa mar. Issa jieda u naf li jgħidulhom issa jieda kultant ma toħroġ. Kienu ilhom jippruvaw biex jaqbdu ħuta żmien twil. Tefaw ixbiek, għajjew, qabadhom in-nas, ma felħux iżjed u kienu se jitilqu. Imma x'ġara? Daw semgħu leħen il-mulej. Dak li qed ngħidilkom li rridu nagħmlu aħna biex ikollna soluzzjoni. U l-mulej f'Luqa 5, vers 4, għallhom kalaw ix-xbiek. Jew bl-Ingliż cast the net. Intom tafu li kien hemm min qallu ma' senjur. Jiena jekk ma nifhem f'xejn, imma kien sajjiet nifhem fil-ħut. Għamilna dan ħin kollu ma badna xejn. Kif tgħidilna biex inkalaw ix-xbiek? Imma kompliha għax qed tgħidilna int. Ħanamluha. Xu? Tafu x'ġara? Tafu x'qabdu li laqas felħuhom dan il-ħut? Għaliex qed ngħidilkom din l-istorja? Nafuha mid-darba smajniha, kux elf. Biex nurikom li kieku dawn id-dixxipli ma tawx każ dak li qallhom il-mulej, ma semawx leħen il-mulej, kienu jitilfu dawk il-barkiet kollha u dawk il-ħut kollha u dawk il-finanzi kollha x'min jaf ovvjament kemm għalihom kien ta' rikkezza. U ħafna drabi aħna Kristjani, sfortunatament hekk nagħmlu, inkunu inna nistennew, inkunu għajjejna nitolbu, inkunu ġbajna nistennew xi miraklu ħaj. U l-moment illi xi ħadd talla jgħidlek xi ħaġa x'il-mulej jista' jinqada bl-aħwa for a purpose biex tagħmel, jew tisma' mingħand il-mulej dirett, taqta' qalbek ma tagħmilx għax tajt is-sotulej, tuwejja provajt kollox u titlef kollox fl-aħħar. Qed
jafuni. Mela l-ewwel kredenzjala għalina li supposta għandna l-mulej Ġesu bħala sidna li rridu nagħmlu biex nakkwistaw il-wedit għalhekk il-mulej għalinna lilu l-Kristin li jien dejjem lejali indirettament fil-wedit li nagħti u mhux il-problema tiegħu, il-problema jatana li ma nakkwistawx il-barkiet. Il-mulej fil-ħin tiegħu jrid jallimna llum permezz li dak li poġġi li f'qalbi kif għandna nakkwistawhom. Meta nitolbu fuq xi ħadd u ngħidulu irċievi, receive. Ħafna minn nies ma jafux jirċievu. Kif? Niftakar 13 sen ilu meta kont rejma, kont għadni green f'daw l-affarijiet. U kien hemm profeta talla f'Rejma u kienet talbet fuqi. Receive your miracle qalt li. Ħares leha. X'in spiċċat emnuni ngħidilkom ta' ferħ li kont ma naf xejn. Kont għadni ġejja minn Malta, minn dak kollu li nafu għaw Malta. Mort fuqa, mort wara l-park, x'in spiċċat. Sorry għattila emnuni ngħidilkom x'għamilta dil-biċċa xogħolta. Għattila you prayed for me to receive. Yes, għattila how do I receive? Emnuni għamilta. Ma setax tispjegali, tajdek dija da green. Muraqra l-kelma talla u tkun taf kif tirċivi. U forsi jew xi wħud hawnhekk illum li huma bħali jew għar milli kont. U qed isaqsu kif nirċievi. L-ewwel, kuljum isma' l-mulej. Naf li l-ħin huwa prezzjuż u naf li għandna ħafna x'namlu u nempatizza ma' dawk l-ommijiet. Emnuni ngħidilkom dal-jum hekk ta' kemm xtaqt 5 minuti waħdi biex inkun nista' nipprepara l-kelma. It-tnej kienu miegħi għamilt 3 darbiet laqqas stajt niġi hawnhekk minħabba li l-ewwel kemm ma jiflaħx wieħed u mbagħad l-ieħor. Amazing l-għadu kemm jipprova, imma tleni sfidaħ għax il-mulej fl-ispirtu tiegħi xorta beda jippreparani, għax xorta bdejt nisimgħu, il-mulej jempatizza u jaf iċ-ċirkostanzi ta' ħajjitna, il-mulej anke mill-ħabs jista' jkellimna għaseb wara mid-dar tagħna bit-tfal. Easy? Mhijiex. Speċjalment mingħajr ir-raġel tafu li l-pastor qiegħed imsiefer u ma kelli ħadd li jżomm lit-tfal, imma xorta il-mulej kellimni. U tani dal-messaġġ sabiħ biex lilkom nejnkom ħalli joħroġkom mill-jasar. L-ewwel nisimgħu mant il-mulej, right? It-tieni nammettu id-dipendenza tagħna totali fuqu. Mhux fuq xitan l-għadu tagħna, noqogħdu mmorru għand il-fortune tellers kuljum, kif jagħmlu ħafna nies tad-dinja. Ili mur għandha ta' 6 snin u taf kemm nitniju, għadek ma tafx kemm tgħinek. Biex tinħaraq u tmur fl-abbissi tal-infern. Kontu tafu li kien hemm kasta waħda mara illi kienet qiegħda xi klinika. U intaqgħet ma' persuna u qed jitkellmu bejniethom u qaltilha murant it-talija, mhux se nsemmi jisimha. Witch doctor. Qaltilha taf kemm tgħinek u di marret fl-ignoranza tagħha. U dan it-tali jew dit-talija biex ma nsemmix, ġala tagħmel ritwali u trap u imbarazz u taħwit. U għamlet l-Alla. Li ma kienx taf din is-sinjura baħnana li marret għandi għax ma tafx il-mulej kienet li qabel ma marreti kienet marret persuna oħra li jaladu tagħha ma taħmilix. Għamlitilha ritwal u saħtax, tnejn mhux tal-mulej, allura jekk ikun hemm saħta tista' tirnexxi fuq mara li mhix talla, kif rajna f'dawk in-nies li qattilhom dik tal-vampira. X'għamlet? Din il-mara li marret innoċentement ma kienx taf li qabilha kienet marret l-għadu tagħha. Għamlitilha l-witchcraft magħmul biex isir is-saħta fuqha u li l-ewwel mara l-kattiva li marret apposta ġalet lil din l-intaqat magħha il-klinik biex tissuġġerila lill-oħra tifmuni biex tmur għand is-saħħara jew saħħar ħalli x'intiġi da saħħar li kien diġà imħallas tajjeb biex joqtol lill-oħra u jeħlisha min-nofs. Il-vudu li għamilla u dik minn għalija li jagħmilha biex tara il-weda li xtaqet iġiba taħt it-trab. Tifmu għaliex l-għadu kemm iqarraq il-bniedem u dejjem jikdeb u jħarref u dejjem huwa kontrina. Qatt
ħadd mu favorina. Għalhekk jekk illum hawn xi ħadd li kellu f'rasu li jmur għand xi waħda minn daw li jaqraw ix-xorti gerrex lem. Nammettu li d-dipendenza tagħna hija totali fuq il-mulej. U ser naqralkom ftit illum storja żgħira li tafuha wkoll imma biex nurikom kif anke mill-Antik Testament meta kien hemm persuni illi fil-gwaj li kellhom fil-problemi iddependew biss fuq il-mulej, dawraw il-madiet. U aħna l-mulej għajdinna biex nimitaw lil dawk li jimitaw lilu. U għana jidilkom ftit l-istorja ta' Ġeħosefet. Storja li tafuha, pero ma jimpurtax li nirrepetilkom ftit għax f'din l-istorja ħanaraw l-ingredienti kollha li jienet nipprova nallimkom 8:09 għadha li ftitin. Naraw f'din l-istorja l-ingredienti kollha li qed nipprova nallimkom li għamilhom diġà qabilkom profeta talla u rebħa. Ħanaraw x'għamel da. Morru it-tieni Kroniċi. 20 it-talba ta' Ġeħosefet. 20 nara minn fejn nista' nibda. Mela l-istorja tmur li Ġeħosefet li kien is-sultan ta' dak iż-żmien ġew jgħidulu xi nies illi hemm armata mhux waħda għal waħda 2-3 bil-gżuz ħafna nies, rajtna kemm. Kontrih u ġejjin ħafna nies biex jeħdulu artu, joqtluhom u jġibuhom rat. Rajt dik hija l-istorja. U nistgħu naqraw minn tieni Kroniċi 20, nibdew minn vers 3. U Ġeħosefet, qegħdin miegħi, x'insema din l-aħbar fin-natural x'għamel, beża. Kien bniedem bħal kull wieħed waħda minna. Imma x'għamel, x'kienet ir-reaction tiegħu? Dawwar wiċċu biex jitlob il-mulej, ħaniqafaw. X'jiġifieri? Fittex wiċċ il-mulej mela għamel l-ewwel ingredient. He heard directly from God li qed ngħidilkom. Sema, ried jisma' direttament mingħand il-mulej għalhekk u talab. Right? U t-tieni biċċa, wara li dawwar wiċċu biex jitlob il-mulej, nieda sawma għal Ġuda kollu. Mela t-tielet ingredient illi nixtieq ngħidilkom illum. Mela l-ewwel waħda huwa li nisimgħu minn il-mulej qegħdin miegħi. It-tieni waħda huwa li nammettu li għandna totalment bżonn il-mulej id-dipendenza fuqu u t-tielet waħda huwa is-sawm. Tafu bħali li l-mulej għallhom lill-disċipli l-apostli li f'ċerta każi ma setgħux ikeċċu lill-ħakkiema dawk li kellhom spirti ħżiena għaliex bit-talbis mhux biżejjed imma jrid ikun hemm ukoll is-sawm. Amen? Mela Ġeħosefet li kien jafa din ir-realtà, mhux biss talab l-ewwel reaction tiegħu ma naħsibx li hija normali ta' sultan. Immaġina xi ħadd hekk, Prim Ministru xi ħadd meta jsir jaf li ġej għadu l-ewwel ħaġa li tagħmel xi pjaċir kieku toqgħod tal-kubtejk tfittex wiċċ il-mulej u tajt l-oħrajn biex isumu is-sumint. Wow! Kieku sewwa qegħdin f'din ir-realtà hawnhekk f'pajjiżna għalkemm għadna far from it imma tiġi dak iż-żmien f'isem Ġesu Kristu. Amen? Miegħi? Amen. Naraw kif kompla Ġeħosefet. Mela, beża, dawwar wiċċu biex jitlob il-mulej l-ewwel waħda. Nieda sawma l-Ġuda kollu, mela mhux hu biss imma l-oħrajn ukoll biex ikun hemm il-qawwa. U Ġuda kollu inġema biex jitlob il-mulej. Wow! Mela mhux biss u talab, imma kien hemm il-qawwa tat-talb f'isem tal-mulej. Ta' dawk in-nies kollha. Right? Mill-bliet kollha ta' Ġuda ġew jitolbu l-mulej xi pjaċir. Ġeħosefet waqaf nofs il-ġema kollha ta' Ġuda u Ġerusalem fid-dar tal-mulej quddiem il-bitħa l-ġdida u qal: Mulej Alla ta' missirietna, mhux int Alla tas-sema, mhux int taħkem fuq is-saltniet kollha tal-ġnus. Fidejk jiena nerħi l-qawwa u s-seta u ħadd ma jista' jaqaflek. Mela x'għamel tara l-ingredient ieħor id-dipendenza tiegħu lejn il-mulej kif ħariġha bit-talba tiegħu. F'da jgħidlek kollox. Mhux int brava, faħħar l-Alla u Alla tagħna. Keċċejt in-nies li kienu jagħmlu f'din l-art minn quddiem il-poplu tiegħek Iżrael. U tajt għal dejjem lin-nies Abram, ħabibek, ħaniqafaw. Għaliex waħda mill-ingredjenti
li xtaqt nallimkom ngħidilkom fuqha huwa li nkunu żguri li mhux aħna ħbib tal-mulej le, li l-mulej jara lilna bħala il-ħbib tiegħu. Abram, tafu min kien? Taf x'kien isejjaħlu l-mulej hu? Il-ħabib tiegħi. Illum kien kollu ħares lek il-mulej. Ħajajdlek il-ħabib tiegħi int? Jew ħajajdlek ma nafekx. Mela, id-dipendenza tagħna mal-mulej, nisimgħu wiċċ il-mulej, insumu nkunu ħbieb ta' veru. Immaġina l-aħwa, kieku għandek ħabiba tiegħek, or so you call her. U din il-persuna ċempillek biss meta jkollha bżonn xi ħaġa. Taħseb li tkun ħabiba veru? Nope. Għalhekk għattilkom ftit ilu ħafna Kristjani li ċemplulu biss il-missier meta jkollhom bżonn xi ħaġa. Taħseb li jarhom bħala ħbieb? Le. Imma Ġeħosafet kien ħabib tal-mulej. Ħankompli ftit ieħor. U mamru fiha u bnewlek fiha tempju fl-ismek u qalu jekk tiġi fuq naħsara s-sejf il-ħaq il-pesta jew il-ġuħ, problemi ġifieri tagħna, aħna niġu nieqfu quddiem din id-dar tal-mulej qudiemek għax ismek hu f'din id-dar u nsejjaħlek fl-em tiegħi u inti smana u salvana. U issa ara u liet insomma dawn li huma l-għadu l-artijiet li inti ma ħallejx biex ħabba il-ħin huma daru magħhom u ma qerduhomx. Ara issa kif qegħdin iħallsuna billi jiġu u jaqalawna mill-art tiegħek li inti tajtna b'wirtek mela dakin jafu l-mulej għax dik l-art kien tajlu l-mulej Alla tagħna. Ma tagħmilx inti l-ħaq minnhom qallu. Għax aħna maħniex b'saħħitna qudiem din il-kotra kbira li ġejja kontra tagħna u aħna ma nafux x'għandna nagħmlu mela x'ammetta kien sultanda li l-qawwa tiegħu waħedha ma kienet isservi għal xejn. U waħdu ma kien se jagħmel xejn. Għadna llum il-ġurnata li hawn gvernaturi fil-ħajja tad-dinja tal-lum li jaħsbu li għax qed jagħmlu bombi atomiċi u qed jivvintaw affarijiet li qatt ma rajnihom fid-dinja, is-saħħa tagħhom ħateleb tal-mulej. Għadhom ma jafux kemm f'sekonda jista' jibgħat in-nar talla bħalma bat fuq Elija. Meta sejjaħ Elija n-nar biex jurihom minnu Alla veru, kemm jista' jagħmel hekk biex jurihom minnu Alla veru. Għalhekk ma jafuhx irridu nitolbu għalihom knisja qabel ma jkun tard wisq għalihom dan nies. Issa qed naraw ukoll aħna m'għandniex saħħa qal imma għajnejna huma fik. Smajtu? Għajnejna huma fik. Ġuda kollu kienu weqfin quddiem il-mulej bit-trabi tagħhom u n-nisa tagħhom u wliedhom. Issa x'ġara? Minħabba li Ġeħosafet bħal manna nagħmlu aħna llum. Beda jagħmel dak kollu li l-mulej jirrikjedi minn persuna li vera wa Alla. X'għamel? Inqeda bi profeta tal-mulej bniedem biex jeħlishom mill-jasar. Ftit ilu jiena kont qed ngħidilkom l-istejjer ta' kif il-mulej inqeda b'xi profeti u b'xi pastors biex jgħidilhom xi stejjer lil vittmi li kienu qudiemhom ħalli jeħlishom mill-jasar u jaċċettaw il-Kristu, vera? Mela l-istess kien dak iż-żmien u naraw x'għamel il-mulej. Vers 14, il-profesija ta' Ġaħziel. U l-ispirtu tal-mulej ġi fuq Ġaħziel bin Zakkarija, dan kien profeta tal-Alla, bin Benajja, bin Ġejjel, bin Mattanija, Levita minnu li tasaf f'nofs il-ġema kollha. U qallu, x'qallu l-Ġeħosafet, ismaw raħwa. Isimgħuni, intom nies il-kol ta' Ġuda qallhom. Intom li tarmru f'Ġerusalem u int o sultan Ġeħosafet, dan jgħid il-mulej. Mela l-mulej semaħħom fit-talb tagħhom u fis-sawm batilhom kelma mill-profeta. Titwerrux quddiem din il-kotra kollha. Għax it-taqbida mhix tagħkom imma tal-Alla. Mela ingredient ieħor li aħna rridu nżommu ġo moħħna huwa li bl-Ingliż ngħidula the battle belongs to the Lord. Mela jekk aħna qegħdin fi problema kbira, forsi m'aħniex problema kbira daqs Ġeħosafet li ġejjin għalihom dik il-kwantità ta' nies, imma kulħadd iħossu l-problema tiegħu li hi l-akbar. Jekk inti tħoss il-problema li għandek hija tant kbira li int ma tiflaħiex, it's okay. Il-mulej li lek qatt ma qallek
biex tiflaħa. Il-mulej għallek, strefija. U l-battalja jatijaj. Amen? Umbat. Mela profeta talla, għallom da diskors. Meta tiġu l-knisja, profeta talla s-sibu, nis bħal pastors, nis li fitxu wiċċ il-mulej. U daw kelma ta' ġit jistaw jajdulek biex jimixxu fit-triqatek. Għalek huwa importanti li tmur il-knisja talla u ma tmurx għan dawn il-nis li arquk u gerfxuk. Titnajdilkom storja oħra, naf li tħobbu tisimu l-istejjer. Miskina din, kella tamel li ma triċ. Mara l-mulej ma tafux, storja vera l-aħwa, mux għan nivvintom. Din il-mara hija nanna u it-tifla taħħa mietet sfortunatament u r-raġel taħħa wkoll it-tnej li huma mietu bl-HIV. U ħallew tifel żgħir ħafna. U nanna żammitu magħha biex trabbiħi. Darba minnhom dat tifel kien qiegħed jilab fil-yard, daħlet 2 minuti għal xi ħaġa, ħarġet u ma sabitux. Din in-nanna li kienet tħobbu immensament daqs li kieku bina, l-unika tifel tat-tifla tagħha li kienet mititilha ġennet. Ma kienx taf se tagħmel. U fl-istin tagħha li ma tafx il-mulej, dil-mara marret ukoll għand dawn nisħaħar bit-tama li forsi jistgħu jgħidula fejn hu t-tifel. Mela l-ewwel saħħara għaltilha t-tifel insieħ gideb, tinsirx, the devil is a liar. It-tifel insieħ għaltilha t-tifel mejjed, għaltilha m'għandekx ċans. U ħaditilha ħafna flus li biss kienet tista' taffordja tħallasha. Imma selfet u d-dejnet biex tmur taqra dan ix-xorti tat-tifel u għaltilha nsieħu mejjed u qatt ma ħataraħ. Naturalment din il-mara ma kienx sodisfatta. U raġat marret għand it-tieni saħħara ħatara xtajdilha fuq it-tifel. U t-tieni saħħara qaltilha dan issagrifikaw. Qatluh, qaltilha qed nara d-dem tiegħu. Raġat tata belli tal-liri, in the meantime din spiċċa taqqas kellha xtiekor biex tħallashom. Ma kienx sodisfatta, laqqas għax mhux qed jagħtuha dettalji, la qed jgħidula min qatlu li qed jgħidula fejn qiegħed, bdiet tgħidulhom għall-menu għajdli fejn hu l-ġisem tiegħu. Ħalli jien inkun nista' naqbdu u mmur nidfnu bħan-nies għall-menu, ħalli jien inkun nista' naċċetta din ir-realtà. U marret għand it-tielet saħħara. U dit tielet saħħara komplet iġġib aktar f'dejn u toħdilha l-flus biex tgħidilha jidher li jista' jkun għadu ħaj. Għaltilha ma dan, għaltilha fejn qiegħed qegħdin jaħarquh, qed jagħmlulu ħafna u tista' timmaġina kif ħassi tagħmel d-demonju li huwa giddieb iġibek tossok qar milli tkun mentri l-mulej fil-ħnina tiegħu itina l-paċi tal-qalb, id-duwa u s-support. Mela darba minnhom din il-mara intaqgħet ma' xi ħadd u qaltilha mur f'dik it-tal-Knisja Pentekostali Kristjana, qaltilha hemm profeta talla mur itolbu l-għajnuna. U hekk għamlet. U marret, please bdiet tgħidlu, man of God, pastor, please help me. Qaltlu urini dak kien każ barra minn Malta. Urini, qaltlu fejn qiegħed dat-tifel. Qaltlu għax ili xarej ma nistax norqod. Ħaduli mill-bitħa tiegħi, l-unika rikordju li għandi tat-tifla tiegħi mejta. U grazzi Ġesu li kif għattilkom il-mulejjin qiegħda bin-nies Talla veru imma. Biex jeħles il-makusin ġietu kelma ta' profesija. Storja veru. U dan il-pastor qalla it-tifel għadu ħaj. Fejnu qaltlu? Ħana ġibkom ngħidilkom. Alla it-tifla tiegħek mejta. U t-tifel tiegħek u r-raġel tat-tifla mejtin. Iva qaltlu mejtin. Mandu l-ħadd qaltlu alla minn għalik. Alla lix oħt ir-raġel tiegħek riditu t-tifel bis-saħħa kollha. Alla qabdet il-xi ħadd u ġiet serqitulek. Bis-serjetà u ta' anke jisimha. Il-mulej ġieli jtini xi ismijiet qudiemi. Dawn mhux affarijiet ta' barra minnha u affarijiet li huma normali għalina Kristjani. Iva qaltlu hekk jisim oħt ir-raġel li ma nara ħafna. Poku paroli, din ikkomunikat magħha,
kieku ngħidilkom li dal-pastor ta' sam numru u t-telefon number tagħha. Amazing. Għaw min għandu dik id-dilka speċifika u anka dettaljata. U anka jgħidulek meta twilit, xamilt, etc. Aħna hawnhekk ġili rajna dal-affarijiet u grazzi l-mulej, ġili kelli kelma ta' profesija dettaljata u kollha l-ħaddieħor pal-pastor. Imma forsi bit-telefon number hija xi ħaġa iktar straordinarja milli aħna mdorrijin. Però aħna rridu nkunu aċċani għal doni akbar, jgħidilna l-mulej. Allora l-profesiji li xi wħud minna għandna d-dilka għandna nitolbu biex ikunu aktar dettaljati u speċifiċi ħalli dak li jkun joħroġ mill-ħakma li kollu. Poku paroli biex ma ntawwalx ħafna, din il-mara sabitu l-tifel kien propju fil-post u ovvjament imbagħad kellhom il-kustjoni ta' kura u kustodja u qorti eċetera, però irnexxila ikollha t-tifel tagħha lura. Dan huwa il-mulej tagħna. Il-mulej tagħna huwa dak li jagħti l-għajnuna sopranaturali fejn m'hemmx tama. F'każijiet diffiċli jidħol il-mulej Ġesu. Għax jekk dak li jkun jgħidlek m'hemmx tama, jekk inti għandek glaukoma u di ma tistax tfiq, jekk inti għandek għamja mitwelit u ma tista' tagħmel xejn, smajtu l-ewwel skrittura li qrajtilkom illum, meta qam u poġġa ġejt biex nagħti id-dawl l-omja. Għax f'każijiet diffiċli jidħolu. Allura aħna fejn se nirrikorru? Lejladu? Jew aħna Kristjani se npoġġu lilna nfusna pożizzjoni billi nagħmlu dawn l-affarijiet li qed ngħidilkom. Ħalli l-mulej jkun jista' jaħdem u jgħinna biex noħorġu minn dak li huwa impossibbli. Forsi inti għandek żwieġ tal-impossibbli, forsi r-raġel jabbużak, forsi r-raġel għandu nisa oħra u inti ma tixtieqx titilqu minħabba tfal għax m'għandekx fejn tmur, każ diffiċli, każijiet tal-impossibbli, il-mulej qiegħed hemm għalik biex jirrestawralek iż-żwieġ tiegħek. U dali qed ngħid mhux sempliċement qed ngħidu għal gost, imma qed ngħidu għax rajthom bajnejja ħafna drabi u qed ngħidlu għax naf li l-mulej huwa dak li ħalaq iż-żwieġ u l-mulej huwa for marriage not against. U l-fortune tellers huma dawk li jekk tmur għandhom biex jiġibulek ir-raġel lura, jagħmlulek minn kollox biex ir-raġel jibqa' hemm żgur u ma jiġi qatt lura, għax jekk il-mulej iħobb iż-żwieġ u l-mulej huwa dak li krea żwieġ mill-ġenna, l-għadu x-xitan huwa dak li jobot iż-żwieġ, allura kif se tmur għand serf tal-għadu biex inti tirrikonċilja iż-żwieġ tiegħek? Jew biex inti tirrikonċilja ma' ibnek, jew ma' bintek. Mhux hekk tħallik, anzi, sorry. Jekk tmur għand dawn in-nies, is-sitwazzjoni mhux iħallulek l-istess, imma jġibulek qar. Għax ix-xitan, dlam u d-dawl huma opposti. U m'hemmx triq tan-nofs. Jew wicked ħażin bħall-għadu, jew twajjeb u ħanin bħall-mulej. Il-grazzja tal-Alla hija fenomenali. Smajna ħafna lezzjonijiet fuq il-grazzja dal-aħħar. U mhux ta' b'xejn. Għax il-mulej qed jurina li iżjed kemm id-dinja qiegħda teħżien, iżjed il-grazzja tal-Alla fil-knejjes u fin-nies tal-Alla qiegħda tikber. Ftit ilu kont qed nisma' profeta tal-Alla, ninħobbu nisimgħu jiena l-pastor jitkellem. U dal-profeta huwa bniedem li l-mulej jurih partijiet tal-ġenna fl-ispirtu tiegħu. U qal li kellu l-opportunità l-aħwa illi jisma' il-kunsill, anke aħna għandna kunsill hawnhekk fil-Knisja, il-kunsill tal-ġenna jitkellmu. U waqt li kienu qegħdin jitkellmu dejjem qed jgħid l-profeta esperjenza tiegħu u smajnih diversi drabi u nafu li huwa bniedem tal-Alla jiena u l-pastor. Qal illi sema lill membri tal-kunsill tal-ġenna fost oran kien hemm Abraham u Mosè jibatu żewġ anġli fid-dinja. U qal li batu żewġ anġli li kien batom il-mulej ta' Sodoma u Gomorra, l-istess nies f'dak iż-żmien li kien hemm dak il-ħażen. Batom fid-dinja bħalissa biex jiċċertifikaw l-istat tad-dinja kif inhu. U daw marru. U xi marru kellu l-opportunità dal-profeta tal-Alla li jismagħhom jiġu lura lill-anġli u jagħtu r-rapport tad-dinja. U tafx qalulhom.
l-istat tad-dinja bħalissa spiritualment huwa għar minn Sodoma u Gomorra. Għax almenu Sodoma u Gomorra kienu jmorru flimkien irġiel u nisa. Imma fid-dinja ta' bħalissa timorru flimkien nannit ma' wliedhom, nannit ma' wlied uliedhom, aborti bla doċ, til, perversjoni, saħansitra irrappurtaw tal-biża' li bdew jaraw fl-art feti ta' tfal wara l-abortions, li jitfawhom mill-gallerija ta' clinics tal-abortions mal-art biex jiġu l-klip u jikluhom ħajjin. Dan huwa l-istat tad-dinja bħalissa. U Abram saqsih, u x'qiegħda tagħmel il-Knisja talla fuq għad is-sitwazzjoni? Għalhekk aħna rridu nkunu l-vuċi biex inwaqfu dan il-ħmieġ milli jiġi fil-pajjiż tagħna ta' xi abortion u qtil li żgur mhux ġej minn Alla. Għalhekk irridu nitkellmu aħna, għax sfortunatament l-anġli qalulu l-Abram fil-ġenna, il-Knisja talla, il-maġġoranza tagħhom mhux biss mu qed jagħmlu xejn fuq għad is-sitwazzjoni, mhux se ngħid kollha la ħares. Imma uħud minnhom huma kompliċi. Il-Knisja uħud minnhom huma kompliċi. M'għandix għalfejn noqgħod ngħidilkom ġieli smajna każi ta' nies li suppost jirrappreżentaw l-Alla, imma minn flok jabbużaw u jġalu l-min jabbuża u jġalu l-min joqtol il-tutu tagħhom ħalli d-dnub tagħhom ma jidirx. Imma l-Alla m'hemm xejn li huwa mistur. Għax Alla jara kollox u l-ġustizzja u l-battalja jgħattalmu lej. Amen? Irridu naraw kif spiċċat l-istorja ta' Ġeħosafet fadalli 7 minuti. Wow. Se nagħmilha lej. Mela, intom ma tiġġudikawx f'din il-battalja. Qed naqra minn vers 17, ħanaġġel ftit. Oqgħodu f'postkom għallhom il-profeta tal-Alla tiċċalqux u taraw ir-rebħa tal-mulej għalikom. Immaġinaw, is-sitwazzjoni li qegħdin fiha Malta bħalissa jew id-dinja bħalissa. U aħna lill-mulej qiegħda bina ngħidilkom tiċċalqux. Sumu u tolbu. Fitxu l-mulej għax il-battalja tal-mulej u taraw ir-rebħa għalikom. Hekk tkellem il-profeta tal-Alla, għalhekk irridu nkunu mfejt. U fl-aħħar ħanaqra minn vers 25 ħanaġġel. U Ġeħosafet ġib in-nies tiegħu. Mhux biss ra rebħa, taf x'għamel. Wow. Ġabru l-priża minn fuq l-għadu tagħhom, ħadulhom għax kienu mejta l-għadu tagħhom il-mulej biex ma ntawwalx naqra kollox. Il-mulej ħawwadhom bejniethom. Bdew joqtlu lil dawk li kienu fin-naħa tagħhom stess. Spiċċaw minn tulhom fl-art mejta u Ġeħosafet u l-battalja tiegħu ma ġildu xejn. Imma bdew jarawhom mejtejn u bdew jaħdulhom dak li kellhom fil-but għax issa mejjed m'għadux tiegħu. U Ġeħosafet ġib in-nies tiegħu biex jiġbru l-priża minn fuqhom u sabu kotra ta' bejjem. Ġiet u l-biss u oġġetti oħra prezzjużi u tant ħadu minnhom li ma setgħux iġorruhom. Wow, damu 3 ijiem sħaħ iġorru. Tant kienet kbira l-priża. U ħanaqra minn 27 u mbagħad raġgħu lura n-nies kollha ta' Ġuda u Ġerusalem bis-sultan Ġeħosafet qudiemhom lejn Ġerusalem kollha ferħana għax il-mulej ferrahom bir-rebħa fuq l-edewwa tagħhom. Amen. Tridu illi naraw ir-rebħa fuq dawk li qed jagħmlu l-ħażen, fuq dawk li huma l-edewwa tagħna. Nitolbu, insumu, we take our position of faith. Il-battalja tagħna m'għandniex għalfejn bl-Ingliż qiegħda do not wrestle in the flesh, but praise. Infaħru l-mulej kif se nagħmlu issa. We're going to stand in faith. Ħanarġgħu infaħru l-mulej flimkien biex inkunu d-dawl tad-dinja għax il-mulej għalhekk ħalaqna. Il-mulej ħaraq kull wieħed u waħda minnkom biex int tagħmel id-differenza f'dan id-dlam ta' ħajja tkun dawl. U Mario napprezzek iġġib dawk li ftehmna, please. Bħala konklużjoni ngħidilkom biex inġibu l-istat ta' kif ridna l-mulej l-pożizzjoni, rridu nfaħru l-mulej. Inqimu l-mulej għax fit-tifħir u l-qima hemm is-soluzzjoni nafuha. Nafu kif kemm il-darba nsemmija meta Pawlu u Sajlas kienu qegħdin fil-ħabs. Wow, x'ġara.
Is-sisien infetħu għax bdew ifaħru, ħadd ma seta' jwaqqafhom milli jfaħru l-mulej. Irrid ikonna qed naġġel ftit ma please titilqux għax se nagħmlu xi ħaġa profetika. Irrid ikonna kuxjenza pura quddiem il-mulej. Ma nistgħux ngħixu fid-dnub u mbagħad insumu u nitolbu u niġu l-knisja u nippretendu li naraw il-wedid. Għalhekk irrid ikonna kuxjenza pura quddiem il-mulej. Irridu nirrealizzaw illi huwa Alla li jipprovdilna. Dawn in-nies ta' Ġeħosafet mhux biss raw ir-rebħa. Imma raw ukoll il-barkiet finanzjarji saru sinjuruni minn fuq l-għadu. U jekk inti lek titlob il-mulej biex itik il-flus, għax il-flus huma sbieħ biex tkun ta' barka l-ħadd ieħor. Stenna, wait upon the Lord. Mhux tmur bħal dik il-mara l-bela. Anti s-saħħara biex ikollha l-flus u toqtol in-nies. Mhux bela, hekk jgħidilna l-mulej boloħ. Dawk li ma jafux il-mulej. Kun aqli. Mur għand is-sors li jħobbok. Itlob fiċċ il-mulej sum. U fil-ħin opportun li l-mulej irid u mhux meta trid int ħatara l-weda. Għax il-mulej tagħna huwa Alla tal-impossibbli. U l-mulej tagħna kapaċi jagħmel far and beyond dak li toħlom kif għattilkom. U l-aħħar ħaġa. Kunu għafu. U ħanarġa nirrepetija. Li x-xitan huwa kattiv. He is wicked. Jekk intom fil-ħajja tagħkom tafu xi ħadd li huwa kattiv li jagħmlilkom id-deni fil-ħajja tagħkom, dik hija farka minn dak l-ispirtu tal-ħażen. U għalhekk dik biss hija biżżejjed biex timxi fl-obbedjenza mal-mulej. Ħalli ma tħallix lil min iridlek id-deni joqtlok qabel il-waqt. Ftit ilu kien hemm persuna illi kellha spirtu jiġri warajha li joqtolha qabel żmien. Din it-tfajla twildet il-ħabs għax omma kienet il-ħabs. Omma kellha HIV u ġibt raped minn ċaħat fil-ħabs. U twildet din it-tarbija. U twildet bl-HIV. Omma mietet. Missier ma kellix. Miet ukoll ċaw għax u bella l-HIV. U ispiċċat sula. Waħeda fil-ħajja. Waħeda fil-ħajja. Kieku bniedma bħal dik ma konsultax il-profeta tal-Alla, il-knisja tal-Alla, kieku kienet tmut ukoll. Żgħira bl-HIV fuqha. Imma l-mulej fil-ħnina tiegħu huwa dak li fejjaq. U marret għal-fejqan il-knisja. U l-mulej missa. Għax huwa l-istess illum bħalma kien dak iż-żmien. Huwa l-ħellis tal-imjasrin li kif għattilkom hija it-topic, is-suġġett tal-lum. Ħadd pjaċir li fil-ħnina tiegħu il-mulej konfermali li din rrid minn għandi. Illum irċevejt żewġ telefonati. Waħda minnhom fost oħrajn. Waħda minnhom persuna tatni xi żewġ skritturi li kienu rilevanti ħafna ma dal tkellimt illum u persuna oħra qalt li bl-ispirtu tal-Alla fuq xiex ħanitkellem. Mingħajr ma jinkellimta jew kellimtu f'dak il-każ. U konfermajt li l-mulej veru jrid jeħlista mill-ħakma tal-għadu fil-ħnina tiegħu. Amazing. Naħseb illum l-aħwa għandi ħafna iktar preparati ma se nieqafaw għax id-disa. Imma ħaniqafaw mhux biss għax id-disa. Għax nemmen illi l-Ispirtu tal-Alla tkellem biżejjed biex ikolkom krema fuq xi xtomodu, essenza, ħalli ma tajjewx u tkun revelazzjoni fil-ħajja tagħkom. U llum li se nagħmlu għada. L-ewwel nett se nindmu l-aħwa għalkemm il-darba ma fittixniex wiċċ il-mulej u għalkemm il-darba ma konniex ħbieb tal-Alla. Imma biss forsi konna ħbieb tal-użu għal min irrelevanti. It-tieni, waqt li ħanamlu dan il-ġest, ħanajdilkom x'ħanamlu, nixtieq toqgħodux tistħu li il-ġodda għandna 5 ġodda. Tiddejqux għax din hija l-opportunità tagħkom. Waqt li qed nisimgħu din l-istess kantunetta u bil-kliem
Melkim jekk joġbok preparaħili, il-ġodda jiġu hawnhekk fuq din in-naħa forsi xi ħadd jista' jgħinhom, għax jekk intom qatt, forsi intom ġiġa ta' Kristu, imma jekk intom qatt maċċettajtu l-mulej Ġesu bħala sidkom, illum il-mulej jrid jeħliskom mill-jasar tal-infern għaliex hu ġie fid-dinja Ġesu Kristu biex ibagħti għalik personali ħalli meta tiddikjara ħsidek u s-salvatur tiegħek inti kollok garanzija tal-ġenna. Għalhekk minn dawn il-5 ġodda li semmejt, jekk hawn xi ħadd li għadu qatt ma taħajtu l-mulej, qatt ma ddikjara ħsidu, jiġi din in-naħa waqt li qegħdin inkantaw. Il-mulej poġġieli f'qalbi li nagħmel ġest profetiku llum. Għaw dilka partikolari u speċjali għal każijiet diffiċli llum. Il-mulej jrid jeħles lil xi wħud minnkom minn dak li f'ħajtek dejjem temmel li ma tistax toħroġ minnu. Jekk inti għandek xi marda kronika, forsi mill-familja kulħadd mitek, jew xi ħaġa li t-tabib jew il-psikjatra qallek ħatibqa' bil-pilloli għal omrok għax din hija xi ħaġa li ma tfiqx minnha. Qiegħed in-naħa. Jekk inti għandek ċirkostanza fil-familja, ix'inhi? Ta' żwieġ ħażin, ta' tfal ma jkellmukx, ta' ħabs, ta' whatever, ta' ġustizzja li forsi weħilb xi ħaġa fuq ix-xogħol li ma kinitx veru u spiċċajt bla ġob. Sitwazzjoni diffiċli li għalulek għal xejn. Għamlu step ta' fidi. U ejjew din in-naħa. Ħankun bold illum. Kulħadd fil-ħajja tiegħu għandu xi ħaġa li jixtieq jakkwista. U forsi sissa kienet diffiċli biex jakkwistax fin-natural qalulek li m'hemmx tama, m'hemmx ċans. Għalhekk li ħanamlu l-aħwa huwa dan. Illi qed iqasmu kif qed tara l-aħwa tagħna prezzjużi. Mario Kert, jekk hawn xi ħadd ieħor ma naf, Joe. Xemat. Ġieli kellna xema fidna u fil-miliet, candlelight u hekk service għamilnihom dal-affarijiet. Pero llum kif għattilkom li għaw dilka partikolari li l-mulej jrid jeħles lil kull wieħed u waħda minnkom mill-jasar tal-għadu sija b'marda u sija problema. Illum huwa l-opportunità tagħkom biex turu lil mulej li intom temnu li d-dem ta' Kristu huwa ħafna iżjed qawwi mid-dem tal-mart, mid-dem tal-għadu. Ftit ta' żmien ilu kont qed nara persuna posseduta. Mara żgħira, jien m'iniex kbira, ma din iżgħar minni. U ħarġet irrabjata u qallant minn int il-pastor għax kienet posseduta. Għaltlu jien raġel kbir u b'saħħtu. Tħares leha di tajt, wow, għattilkom ix-xitan huwa giddieb. Ejja Alla u inx tagħmel f'isem Ġesu Kristu. Għaltlu jien nibat il-mart. Spirtu pervers waħda sew ta' infermità. Min jikkombattilu l-ispirtu ta' infermità? Naf li xi jaħwa hawnhekk illum. They stood by me fis-sawm u fit-talb għall-lum partikolari għal każijiet diffiċli. U jekk ma joħroġ ħadd ngħidilkom tibżawx. Oħorġu għax huwa l-għadu li qed iżommok bil-qiegħda. Ommi max mistija quddiem in-nies. Din hija l-opportunità tiegħek smajna l-mulejx qalilna li rridu nikkumbattu l-biża'. Melkim, jekk jogħġbok aqtal il-YouTube. Aqtal ix-xandir, please. Ħalli jekk hawn xi ħadd li ma jridx joħroġ minħabba li Malta żgħira,